Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. I would like to greet our English-speaking friends and our friends from abroad. Benvenuti, bienvenue, benvenidos. Nati merħba lilkom ukoll f'isem Ġesu għal din l-Ewkaristija ta' ringrazzjament. Wasanna fl-aħħar sigħat ta' din is-sena ċivili u nafdawha f'idejn l-interċessjoni ta' Sittna Marija, Omm il-ħniena u Omm il-paċi. Ejjew fil-bidu ta' din l-Ewkaristija nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti rid li l-imqazza Marija ssir ommi ibnek u tibqa' verġni. U offrejt li l-bnedmin kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel inħossu l-qawwa tat-talb tagħha lina, aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim l-ktib tan-Numri. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lil Aaron u lil uliedhom u għejdilhom: meta tbierku lil ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom: ibierkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik islim. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jiena nberikhom. Il-kelma tal-mulej. Inkantaw il-koll flimkien. Inkantaw il-koll flimkien. Inkantaw il-koll flimkien.
Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat l-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollhom l-adozzjoni ta' wlied. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjat Abba, Missier. U hekk m'intix iżjed il-sir, iżda eben, u jekk iben, werriet ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja imbagħad reġgħu lura jsebbħu u jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu, kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex li t-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien tah l-anġlu qabel ma tnisser fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Intom uliet Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjat Abba, Missier. Fit-tmiem ta' din is-sena 2016 li għall-grazzja t'Alla kienet immarkata
bis-sena tal-ħnina u d-dinja f'din is-sena li għaddiet tassew kellha bżonn il-ħnina. F'dawn l-aħħar sigħat nixtieq noffri riflessjoni ċkejkna fuq dan l-ispirtu tal-mulej li f'qalbna jgħajjat l-għajta tal-ulied. Li meta jaħseb fil-mulej il-ħallieq jgħid u jgħajjat f'qalbna Abba, Daddy, Papa, Missier. Għax ingħatalna iben, twildilna tifel. Ismu li jingħata 8 ijiem wara it-twelid huwa Jexua, Ġesu, Alla jsalva. Imma dan Alla li jsalva huwa Abba, huwa Missier. U ommu tiżen dan kollu u tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Aħna niċċelebraw il-maternità ta' Marija, jew niċċelebraw ukoll lil din il-mara li għal 9 xhur ġarret fil-ġuf tagħha lill-liben tal-Missier, lil-bar Abba. Għax dik l-ironija li fl-aħħar kellna nażlu bejn liben ta' Abba, bar Abba u bar Abba l-kriminali. Huwa minn nażla ħażina aħna l-bnedmin. Imma qudiemna nhar il-ġimgħa l-kbira kien hemm żewġ bar Abba. Iben Alla li huwa Abba missierna u bar Abba. Kienet tos f'qalba dak kollu li semat lir-rajja jgħidu u li kienu semgħu minant l-anġli. Inħabbrulkom ferħ kbir. Illum twildilkom Salvatur. Li jġib is-salvazzjoni lil ġnus kollha. Dan il-verb qawwi li juża l-Evanġelista Luqa li tos f'qalbek u tixtar dak li qiegħed tos huwa verb qawwi ħafna. Huwa verb ta' min għandu teżor li jrid ikompli jiskoprih, ikompli iħares lejh bħal bniedem Ġesu jgħid meta jikber, is-saltna ta' Alla huwa bħal wieħed li sab teżor, sab ġawra prezzjożissima, ibih kull ma għandu biex ikollu. U jmur ferħan għax akkwista. Marija qiegħed tos dak kollu li semat, qiegħed tos il-kelma f'qalba. U aħna f'qalbna nożżu din l-għajta tal-Ispirtu Abba Missier. U allura wieħed jifhem għaliex il-Papa Franġisku dan il-50 jum id-dedikat lil paċi jgħid li l-ikbar gwerra bejn il-vjolenza u l-paċi il-bniedem jiġġelidha fil-qalb tiegħu. Din is-sena l-Papa Franġisku qiegħed isejħilna lilna l-insara u l-bnedmin kollha ta' rieda tajba biex nadottaw il-non-vjolenza bħala stil ta' politika ta' paċi. U jgħid nitlob lil Alla jgħin lilna l-koll
napplikaw din in-non-vjolenza fil-profondità tas-sentimenti u l-valuri personali tagħna. Ħajkunu jgħid il-karità u n-non-vjolenza li jmexxu l-mod kif nittrattaw lil xulxin fir-relazzjonijiet interpersonali, f'dawk soċjali u f'dawk internazzjonali. Meta jarfu jirreżistu it-tentazzjonijiet tal-vendetta, il-vittmi tal-vjolenza jistgħu jkunu il-protagonisti, l-iżjed kreattivi, kredibbli tal-proċessi non violenti li jġibu il-paċi. Il-vjolenza tibda mill-qalb tal-bniedem. Allura irridu wkoll insibu il-paċi fil-qalb tal-bniedem. Ġesu stess għażel din it-triq. Jgħid il-Papa Franġisku fi żminijiet ta' vjolenza u għallem li l-vera kamp tal-battalja fejn jiġu wiċċ imwiċċ mal-vjolenza u l-paċi qalb il-bniedem. Għax hu minn ġewwa mill-qalb il-bniedem li joħorġu l-ħsibijiet żiena ja Ġesu fil-Vanġelu ta' San Marka b'7. Imma l-messaġġ ta' Kristu quddiem din ir-realtà joffri tweġiba radikalment pożittiva. U priedka bla qiegħda l-imħabba bla qis ta' Alla li jilqa' u jaħfer. U għallem lid-dixxipli tiegħu kif iħobbu lill-edewwa tagħhom. U l-Papa jgħid hekk li nkunu veri dixxipli ta' Ġesu illum ifisser li nilqgħu wkoll il-proposta tiegħu ta' non-vjolenza. Dik kif afferma il-Papa Benedittu XVI hija realistika għax iżomm f'moħħha li fid-dinja hawn wisq vjolenza, wisq inġustizzja u għalhekk ma nistgħux nelbu din is-sitwazzjoni jekk mhux bil-impattu għaliha biżjed imħabba, iżjed tjieba. U dan l-iżjed jgħid il-Papa Benedittu ġej minn Alla. U jkompli l-Papa Emeritu, in-non-vjolenza għall-insara mhux sempliċi tattika, imma mod kif tkun il-persuna. L-atteġġjament ta' min hu hekk konvint mill-imħabba ta' Alla u mill-qawwa tiegħu li ma jibżax jieħodha mal-ħażen sempliċement bl-armi tal-imħabba u l-verità. L-imħabba tal-għadu il-qalba tar-rivoluzzjoni nisranija. Bir-raġun il-Vanġelu ta' ħobbu lill-edewwa tagħkom u meqjus il-Magna Karta ta' non-vjolenza nisranija. Dan ma jikkonsistix fl-inħallu l-ħażen jirbaħna, imma li nirbħu l-ħażen bit-tajjeb. U hekk inqaċtu l-katina tal-inġustizzja. Dan il-kliem jotta lina l-Maltin, jotta s-sitwazzjoni ta' pajjiżna. Illum nerġa' nagħmel appell qawwi biex tieqaf il-kampanja ta' vjolenza verbali, ta' kliem ibes, ta' kefrija għal xulxin. Aħna l-insara irridu nirrispondu għal kalunja, għat-tajn, għall-insulti bin-non-vjolenza. Mhux vjolenza bi vjolenza, kalunja b'kalunja, tajn b'tajn.
imma bl-armi tal-imħabba u l-verità. Nagħmel appell lil kull min jgħod lilu nnifsu bħala nisrani biex nagħmlu ħilitna li fuq is-social media, il-ġurnali, il-mezzi kollha tal-komunikazzjoni, inkluż anke fil-priedki tagħna s-saċerdoti. Ħalli nkun tkellim dwar kull kategorija li ma nużaw qatt kliem ibes għal xulxin. Imma li l-kliem tagħna jkun kliem ta' mħabba u ta' verità. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Marija. Il-Papa jikkonkludi il-messaġġ tiegħu għal din il-ġurnata ta' tmiem u l-bidu tas-sena b'dawn il-kliem. Marija is-Sultana tal-Paċi. Fit-twelid ta' Bina, l-anġli sebħu lill-Alla u awguraw is-sliem fid-dinja lill-bnedmin ta' rieda tajba. Nitolbu lill-Verġni Marija biex turina it-triq. Kollha nixtiequ l-paċi, tant persuni jibnuha ta' kuljum b'ġesti ċkejknin. Ħafna qed ibatu u jġarbu bis-sabar it-taħbit ta' tant tentattivi biex jibnuha. Matul l-2017 ejjew inħabirku bit-talb u bl-azzjoni biex insuru persuni li keċċew il-vjolenza minn qalbhom, minn kliemhom u mill-ġesti tagħhom, u biex nibnu komunitajiet non violenti li jieħdu ħsieb ta' din id-dar komuni. Xejn mu impossibbli jekk induri lejn Alla fit-talb. Kollha nistgħu nkunu bennejja tal-paċi. U jiena dan li nawgura lilkom li qegħdin tisimgħuni anke permezz tal-midja soċjali, lil pajjiżna, lill-Ewropa tagħna, aħna u nibdew il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, lid-dinja. Lil kol kemm aħna nibdew minn qalbna inkunu bennejja tal-paċi. Li f'qalbna nożżu dik l-għajta tal-Ispirtu li meta ddur lejn Alla l-Ħalliq tagħna tgħidlu Abba, Missier. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti.
u fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nrodulek ħajr missier tal-ħniena li dejjem urejt magħna u tal-li tmexxina dejjem b'kull grazzja tiegħek. Aħna u nħarsu l-qoddim nitolbuk tħeġġiġna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek u tisma' it-talb tagħna. Missier, għati s-slim lill-Knisja tiegħek biex tkun għall-bnedmin kollha sinjal tal-għaqda u tal-ftehim. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, nissel sens kbir ta' rispett fost il-bnedmin kollha tad-dinja lejn xulxin u lejn il-ħolqien kollu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, kun ma' dawk li qed jgħixu mifrudin minn ħuthom biex b'qalbhom kollha ifittxu jneħħu tfixkila l-għaqda ta' bejniethom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għati s-saħħa lill-morda kollha u l-paċenzja u għajnuna lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, kun mal-poplu Sirjan f'dawn iż-żminijiet ta' tbatija. Għatihom il-paċi u s-slim biex ikunu jistgħu jgħixu fil-ħelsien skont id-dinjità li inti tagħti lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għat-talb ta' Alla għati lilna l-koll il-qawwa u l-kuraġġ li nfittxu dejjem dak li għaqadna bħala familja waħda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla qaddis u ħanin isma' dawn it-talbit tagħna u ħeġġiġna biex minn issa u żmien li ġej bħala Omna Marija u għat-talb tagħha infittxu l-ewwel dak li trid minna inti ħajkun jistoqilna s-slim ta' dejjem tiegħek bi Kristu Sidna.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla jinfitju bitek tibda kull ġid u twasslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazza Alla. Inħossu l-fer tal-grazzja li jint tiżra fina u nitħejjew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Addis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Unfaħruk, inberkuk, unxandru l-kobor tiegħek fil-maternità ta' Marija dejjem verġni, li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli u muk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewit mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom il-għan jitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek.
Missir ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għati slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-apposti. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawk kollha li hawn madwarna, int taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. U huma jresqu t-talbu x-xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba. Waqt li ċelebraw il-jum qaddis li fih il-Verġni mqazza Marija bla mattiv seċbubita tat li d-dinja l-feddej, iġġeddu bil-qima it-tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu. Tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-apostli u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu u Andrija, tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tutkolla kemmi tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata, ħal ħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema.
nofru li s-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Takar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-slim. Lilna wkoll mitimbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħriena tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem toħloq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek ġew u bon fili mill-Jor Sinjur.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
ġobkom inqumu bil-wifqa, naħseb li tqasmu il-kopji tat-Tedewm ħaġa sabiħa li ninaqdu flimkien vers il-kor u vers aħna. Te Deum laudamus. Eternum Patrem, omnis terra veneratur. Tibi cherubim et seraphim, incessabili voce proclamat. Sanctus, pleni sunt celi et terra, maestatis gloriae Tuae. Te profetarum laudabilis numerus. Te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verum et unicum Filium. Tur ex gloriae Christe. Tu ad liberandum suscepturus hominem non orbisti
Ut prezioso sanguine redemisti. Salvum fac populum tuum Domine, et benedicere ditati Tuae. Per singulos dies, benedicimus te. Dignare Domine dies nos, sine peccato nostro custodire. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem ad modum speravimus in te. In te, Domine, speravi, non confundar in eterno. nitolbu. Konna ferħana mulejt qarbinna bis-sagrament tiegħek. Għamel li din it-qarbina tkun tiswilna għal-ħajja ta' dejjem. Lilna li għanna xorti nistqarru li l-imqazza Marija dejjem verġni, hija ommi ibnek u ommi l-Knisja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla għajnu bidu ta' kull barka, jatikom il-grazzja tiegħu, jimlikom u jfajwarkom bil-barka, u jħariskom u jżomkom qawwin u sħaħ matul is-sena kollha. Iwettaqkom fil-fidi, qawwikom fit-tama, u jatikom imħabba b'sabar qaddis sal-aħħar. Imexxi l-ħajja u l-emil ta'kom fis-slim, jisma' t-talb ta'kom hawn u kullimkien, u jwassalkom fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.